Belt il-ġmiel. Hekk jamlaqma il-belt tal-Imtarfa. Belt popolazzjoni ta' inqas minn 3000 ruħ, ikkaratterizzata minn dak li ħallit warajha l-kolonja Ingliża. Iżda belt mimlija ħajja u mħabba lejn dak kollu li sa wara. Belt li tmur lura l-perjodu Ruman u li għal snin twal kienet tagħmel parti mill-Imdina sakemm iddistakkat ruħha fis-sena 2000. Fiċ-ċokon u s-silenzju tagħha l-Imtarfa illum tilqa' fiha dak kollu li wieħed jista' jimmaġina, minn ġonna għal pjazzess u sansitra pajsaġġ pittoresk li wassal sa wiet il-qlija. Dan kollu jinsab iddokumentat fi ktieb li ħadem fuq il-Kunsill Lokali, bbażat fuq 146 ritratt tal-fotografu Ruben Sejkel. L-editur tal-ktieb, is-Sur Vincent Zammit, spjega ma' One News l-idea warajh. Fejn għandek l-aspett tal-istorja u poġġejna l-bini u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-aspett storiku. Għamilna sezzjoni dwar il-ħajja ta' kuljum. Għamilna sezzjoni dwar fejn it-tfal tal-iskola, u naturalment għamnek għandek ukoll familji żgħar bit-tfal li jmorru l-iskola ukoll. Il-post ta' fejn jistgħu jmorru jelabu, għandek ukoll it-taqsima ta' il-ħajja ta' kuljum ta' nies oħrajn, mhux sempliċement xogħol ta' skola. Allura għandek varjetà sħiħa ta' taqsimiet kollha. Daniel Attard, is-Sindku tal-Imtarfa, qal li l-Kunsill ħass il-bżonn li jieħu azzjoni biex din l-istorja tkun dokumentata għal benefiċċju tar-residenti tal-Imtarfa u tal-ġenerazzjonijiet futuri. L-Imtarfa belt b'istorja rikka iżda mhux dokumentata sa issa, għal daqstant il-Kunsill ħaseb li għandu jagħmel xi ħaġa li tibqa' tfakkar dak li għandna biex anki r-residenti tagħna u l-ġenerazzjonijiet futuri japprezzaw il-wirt rikk illi għandna kemm fejn tidħol l-arkitettura kif ukoll l-ambjent ta' madwarna. Nistgħu nagħmlu bosta proġetti, iżda l-proġetti infrastrutturali tat-toroq jitmemlu imma ktieb jibqa' għal dejjem. F'attività li matula tnieda dan il-ktieb, is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis stqar li dawn huma inizjattivi li jżommu bliet bħal dawn ħajjin u li jkomplu jresqu dejjem iżjed lill-poplu viċin il-Kunsill Lokali biex sansitra jikkunsidrawh bħala l-punt ta' referenza lihom.